Għexieren ta' pulizija mit-Taqsima tat-Traffiku mistennija jitresqu l-qorti u jiġu mixlija li abbużaw mis-Sahra. Fis-Starija l-Pulizija qalet li wara ġimgħat ta' investigazzjonijiet għaddejja bl-arresti ta' uffiċjali mis-sezzjoni tat-traffiku tal-Korp brabta ma' dan l-Allegat Abbuż. Meta mistoqsim il-ġurnalisti il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri ikkonferma li ġew arrestati għad ta' uffiċjali. Hemm l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin, il-Korp anke ħareġ stqarrija ftit tal-ħin ilu mbagħad ħajkun il-Korp illi jikkonferma anke dan wara li jintemmu l-investigazzjonijiet. Huwa kkonferma wkoll li l-Pulizija ħejjiet pjan biex fin-nuqqas ta' dawn l-uffiċjali l-infurzar tal-liġi fit-toroq jibqa' dej b'mod normali. Pjan ta' kontingenza li ħadu l-Korp tal-Pulizija meta anke kienu aware li kienu qed jinvestigaw dawn l-allegazzjonijiet u anke allura ħajkun hemm pulizija biżżejjed anke sabiex fl-eventwalità li jkun hemm xi pulizija neqsin fil-post tax-xogħol tagħhom fil-jiem li ġejjin, ikun hemm anke pulizija oħrajn li qed jagħmlu dak id-dofer tagħhom. Il-Pulizija tenniet li l-investigazzjonijiet tagħha dwar il-każ għadhom għaddejjin u assigurat li se tieħu kull miżura skont il-liġi dwar il-każ. Il-Korp talab ukoll biex kull min għandu xi informazzjoni brabta ma' dawn l-allegazzjonijiet jikkuntattjah anke b'mod konfidenzjali fuq in-numru 22942201 jew fuq l-email internalaffairs.police@gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.